The Shift News vela kif direct order ta' 722,000 euro li ngħata mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ingħata lil Perit Godwin Aġus, perit li muħant li fħabib tal-qalba tal-Ministru Camilleri nnifsu. Dan id-direct order ngħata l-proġett fin-Nadur li sewa l-miljuni ta' euro sabiex tranġat triq partikolari. Litri minant il-perit inħarġu mill-uffiċċju tiegħu f'Għawdex GA&A Godwin Aġus and Associates li jinsab fit-triq Ċiċjano in-Nadur. U għed jistaqsi x'differenza tagħmel li ma' uffiċċju ntuża biex saru komunikazzjoni b'rabta ma' dan il-proġett. Ir-risposta hija sempliċi għaliex il-Ministru Clint Camilleri kien propju jservi bħala perit f'dan l-istess uffiċċju qabel ma ġie elett Ministru. U għar minn hekk l-aħħar reġistru elettorali aġġornat l-aħħar fl-2024 juri li Camilleri għandu residenza tiegħu reġistrata fuq dan l-uffiċċju ta' Godwin Aġus. Mistoqsijiet brabta ma' dan kollu mibuta minn The Shift News lill-Ministru Camilleri qatt ma ġew mwieġba. Fl-aħħar ġimgħat l-NAO kien żvela kif Aġus huwa involut f'dan il-proġett li ġie jiswa lil pajjiżna miljuni ta' euro. Fil-fatt apparti li Aġus ħa preċiżament 721,511 euro għas-servizzi tiegħu wara li tqabbad mill-Ministeru ta' Clint Camilleri, dan l-istess proġett ġie jiswa 10 miljun euro iktar minn kemm kien stmat li se jiġi jiswa dan it-tender. Dan kollu meta għadna ma nafux għaliex Clint Camilleri qed jagħżel li jibqa' sieket kontratti u direct orders oħra tal Godwin Aġus minn duħħa fideh it-tmexxija tal-Ministeru għal-Għawdex. Clint Camilleri u Godwin Aġus ilhom jafu lil xulxin is-snin u ma kienu jaħdmu flimkien fl-istess kumpanija li tal-eks Ministru Laburista Charles Buħaġar. Dan apparti li Aġus ilu sew involut fil-Partit Laburista tant li anke serva bħala aġent tal-partit fil-Counting Hall matul diversi elezzjonijiet. U mindu l-Partit Laburista beda jmexxi lil pajjiżna mill-2013 l-istess Aġus nata diversi xogħlijiet mal-Gvern fosthom fih dan l-Ena Malta u Engineering Resources Limited. L-iktar biċċa xogħol riċenti li nata kien mill-Ministru Mirjam Dalli f'kuntratt ta' 150,000 euro l-proġett f'Birżebbuġa. U dak tan-Nadur ma kienx l-uniku direct order f'Għawdex tant li fl-aħħar snin nata qatt ta' proġetti waqt li qed iservi bħala full-time senior project manager fih dan Gozo Regional Development Authority, awtorità li tinsab fir-Rabat Għawdex. Dan minkejja li Godwin Aġus ma jgħix f'Għawdex.